Oriġinarjament l-uniformijiet kienu meqjusa bħala ilbies li jagħti identità lill-istudenti. Apparti minn hekk hu maħsub li l-uniformijiet jistgħu jevitaw il-bullying. Dan għax permezz tal-uniformi kulħadd jidher l-istess mingħajr ebda differenza bejn student li ġej minn familja fqira u ieħor li ġej minn familja sinjura. Iżda rapport li kien ippubblikat mill-Awtorità Maltija tal-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur juri li llum ħafna drabi l-maġġoranza tal-ġenituri qed iħossu li qed ikollhom iħallsu prezzijiet għolja biex jakkwistaw l-uniformijiet tat-tfal tagħhom. Hemm ukoll differenzi kbar bejn l-inqas prezz u l-aktar prezz għoli li bihom jinbijaw l-uniformijiet. L-Uffiċċju tal-Kompetizzjoni saħaq fuq il-ħtieġa li s-suq tal-ħwienet li jbijaw l-uniformijiet jinfetaħ ħafna aktar biex il-ġenituri jkollhom ħafna ħwienet minn fejn jixtru l-uniformijiet. Qed ikun irrakkomandat li l-uniformijiet ta' kull skola jinżammu kemm jista' jkun sempliċi. L-identità tal-iskola partikolari għandha tiġi enfasizzata permezz ta' affarijiet sempliċi bħal badge. Dan jevita spejjeż kbar. Intqal ukoll li affarijiet bħal omos u kits tal-PE għandhom jinbijaw minn kull ħanut li jkun lest li jbieħhom. Proposta oħra hija li d-disinji tal-uniformijiet għandhom ikunu proprjetà tal-iskejjel bilan li jkunu jistgħu jingħataw anke lil ġenituri li jixtru drapp. Fl-aħħar nett, ir-rapport jgħid li l-iskejjel għandhom jikkonsultaw mal-ġenituri, speċjalment meta jkun ser isir tibdil fl-uniformijiet. Il-ġenituri jistgħu jgħaddu s-suġġerimenti tagħhom fuq dan ir-rapport sa' 26 Ottubru fl-Uffiċċju tal-Awtorità tal-Kompetizzjoni Santa Venera.